And of course, women must earn less than men because they are weaker, they are smaller, they are less intelligent, and they must earn less. That's all. Kumment ta' membru parlamentari Ewropew li ħalla lil bosta mistaġbin kif l-2017 rappreżentant f'wieħed mill-istituzzjonijiet tal-Unjoni Ewropea għal dan il-kliem fuq in-nisa. Dan huwa Janusz Korwin-Mikke, politiku eċentriku fil-Polonja. Bla dubju għal min isegwi mill-qrib ix-xena politika Pollakka, dak li qal dan l-aħħar Korwin-Mikke ma kienx xejn ġdid. Roberto Gallia, ġurnalist Malti li jaħdem mal-Istazzjon Nazzjonali tar-Radju fil-Polonja, tkellem ma' One News fejn iddeskriva lil Korwin-Mikke. Janusz Korwin-Mikke huwa karattru interessanti ħafna. Dan huwa raġel indaħal fi żmien bil-mustaċċi abjad kbir u dejjem biċ-ċoff, jiġifieri jidher differenti. Huwa jekk jiġifieri jkollna nitkellmu fuq il-politika tiegħu, huwa politiku populist, huwa politiku konservattiv u iħobb jgħid affarijiet li huma kontroversjali. Janusz Korwin-Mikke saħansitra kien ħareġ għall-elezzjoni presidenzjali ta' pajjiżu u tul il-kampanja għal diversi drabi kien għadda diversi kummenti kontroversjali. Tkellem dwar l-immigrazzjoni u saħansitra tkellem kontra l-nisa ikollhom id-dritt tal-vot. Skont in-nisa mhumiex interessati fil-politika. Iżda l-ġurnalist Malti bbażat fil-Polonja staqsejnieh jekk dan il-politiku Pollak hux maħbub f'pajjiżu. Iħobbuh, però mhux biżżejjed li jaraw fil-gvern. Forsi jisejt in-nies uħobbu bħalma ħafna populisti madwar id-dinja kollha forsi barra l-Amerika li n-nies jitħu daħqa bih għax jgħidu dan qed jgħid affarijiet kontroversjali, però fl-aħħar mill-aħħar forsi ma jemmnux biżżejjed biex itellaħ fil-gvern. Il-kumment ta' dan il-membru parlamentari Ewropew ġab l-istmerrija ta' bosta fosthom tal-Partit Soċjal-Demokratiku b'waħda mir-rappreżentanti tiegħu qalet li hija qiegħda fil-Parlament Ewropew biex tiddefendi lin-nies Ewropej min nies li jaħsbuha bħal dan il-politiku Pollak.